Permezz ta' kunċert mużikali fil-Knisja Arċipretali ta' San Pawl fir-Rabat ġiet fit-tmiem għat-tielet edizzjoni tar-Rabat Agape Festival. Ir-Rabat Agape Festival jikkonsisti minn ġimgħa ta' attivitajiet kulturali marbuta mal-festa tan-Nawfraġġju ta' San Pawl u li ta' kull sena jiġi organizzat mill-Fondazzjoni Pawlus. Fost dawn l-attivitajiet kulturali saru diversi żjarat informattivi f'kunventi, knejjes u mużewijiet li wieħed isib ir-Rabat kif ukoll żjara kulturali fil-Grotta ta' San Pawl li skont it-tradizzjoni f'din il-grotta huwa għex tul 3 xhur illi dam f'pajjiżna. Huwa mifhum li minn din il-grotta saret l-ewwel Ewkaristija f'pajjiżna. Il-qofol ta' dawn iċ-ċelebrazzjonijiet kollha ntlaħaq fil-kunċert mużikali li ta' kull sena jittella lejliet il-festa tan-Nawfraġġju ta' San Pawl li tiġi ċelebrata propju nhar l-10 ta' Frar. F'dan il-kunċert din is-sena ndaqqu diversi eżekuzzjonijiet ta' mużiċisti stabiliti Maltin kif ukoll dawk barranin. Fost dawn wieħed seta' jisma' biċċiet mużikali mill-pinna tal-mibki Francesco Azzopardi, Monsinjur Marco Frisina, Domenico Balzano, Jean-Baptiste Loel de Gant, kif ukoll ta' Georg Philipp Telemann. Apparti dawn dawk preżenti setgħu jisimgħu siltiet mużikali oħrajn inħarġu mill-arkivji tal-Katidral tal-Imdina, kif ukoll tal-Mużew Winjakur. Il-kunċert ta' din is-sena li kellu t-tema Aprite le porte a Cristo sar taħt il-patronċinju ta' Monsinjur Charles Scicluna u fil-preżenza tas-Segretarju Parlamentari għall Fondi Ewropej u l-Presidenza Ewropea 2017 Ian Borg.